Veduta tpaxxi Line, proġett ta' madwar €250,000 ġie inawgurat mill-ġdid it-torri ta' Xutu Fwit iż-Żurrieq da wara li għal bosta snin tħalla fi stat ta' telqa u issa bis-saħħa tal-Fondazzjoni tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta reġanata l-ħajja wara li sarlu diversi xogħlijiet ta' restawr. Dan it-torri li nbena mill-Gran Mastru Laskaris fl-1648 serva l diversi snin bħala post għall-assa u gwardja kif ukoll bħala stazzjon għall korp tal-Pulizija ta' Malta. Dr. Stanley Farrugia Randon, volontier ta' Dillard Helwa, spjega ma' One News ix-xogħlijiet ewlenin li saru fuq dan it-torri bis-siment ikun l-akbar ostaklu. Nanneħħu ħafna siment li kien hemm kemm ġewwa t-torri kif ukoll fil-ħitan ta' barra. Is-siment nafu li jagħmel ħafna ħsara għax ma jħallix l-ilma joħroġ mill-ħitan, allura meta jixxarbu l-ħitan is-siment iżomm l-ilma hemmhekk u jagħmel ħafna ħsara lil ġebla Maltija speċjalment għax hija poruża ħafna. It-tabib spjega wkoll li apparti dan saru wkoll xogħlijiet kruċjali fuq il-bejt tat-torri għax seta' jisfronda. Min-naħa tiegħu Frederick Mifsud Bonnici, iċ-chairman tal-Fondazzjoni tal-Ajruport, spjega li ħsieb ewlieni wara dan il-proġett kien li minn barra jiġbdu aktar nies lejn Malta jagħtu imbuttatura kbira lil pajjiżna sabiex meta jiġu rrestawrati siti kulturali bħal dan it-torri jibqgħu jinżammu fi stat tajjeb fis-snin ta' wara. Daw il-siti li nażlu ikunu jistgħu jiġu mantenuti għax Malta għandna sfortunatament il-problema li nirranġaw ċerti affarijiet u mbagħad nabbandunawhom isu jkun sar għal xejn. Biskeda u ħiniet apposta kemm il-Maltin kif ukoll it-turisti li jżuru dan is-sit kulturali, il-pubbliku issa jista' jitpaxxa u jgawdi siffa friska minn fuq il-bejt tat-torri bil-vetuti mill-isbaħ tal-Baħar Malti kif ukoll bl-gżira ċkejkna ta' Filfla. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.